Il-negozzi u self-employed u ma' s-sinsla tal-ekonomija maltija. L-ekonomija maltija tid-dependi fuq il-negozzi żar wal lura il-laqatijaj mal-GRTU. Turi l-importanza ta' dan is-settur fl-ekonomija tagħna. Il-GRTU ja' waħda mill-imsieħba soċjali importanti f'pajjiżna. U jien rrid li jkolli kuntatt kontinwu mal-imsieħba soċjali li jrappreżentaw lil ħaddiema lil min iħadem, lis-self employed u lill-negozji żgħar. Mal-GRTU ddiskutejt allura kif aħna nistgħu naħdmu flimkien, kif aħna nistgħu naħdmu biex in-negozji żżar u s-self employed f'pajjiżna jkomplu jifjorixxu. Natuhom iżjed spazju ħalli jaħdmu iżjed u jkabru iżjed l-ekonomija. Kif nistgħu naqsu il burokrazija kif nistgħu naħdmu mill-qrib magħhom anke b'mod reġjonali biex nassiguraw li l-problemi li huma jiffaċċjaw li huma diversi, nkunu nistgħu flimkien insibu s-soluzzjonijiet.